Khaled Ibrahim Ben Nassan, dan l-isem tas Sirjan passaport Libjan li qed jakkuża lil Neville Gaffa li rċieva flus b'mod illeċitu mill-logħti ta' viżas mediċi. Ben Nassan li dwaru l-Gazzetta llum ta' dettalji dwar kif kellu l-applikazzjoni tiegħu ta' residenza f'Malta miċħuda għal darbtejn kemm is-servizzi tas-sigurtà kif ukoll mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni. Dan minħabba informazzjoni mhux affidabbli. L-lum tiżvela wkoll kif jirriżultala li Khaled Ibrahim Ben Nassan kien jaħdem kemm mal-gvernijiet ta' Tobruk kif ukoll ma' dak ta' Tripli, sakemm twaqqfu l-kuntatti kollha li kellhom miegħu wara li Ben Nassan affaċċja allegazzjonijiet mill-iktar serji ta' serq ta' fondi. L-istess Ben Nassan huwa l-persuna li tiegħu huma d-dokumenti li l-Independent on Sunday qed tikkwota biex tallega li Gaffa kien qed jirċievi flus illeċiti. Dwar dan l-artiklu Neville Gaffa qal li t-tnejn se jiftaħ proċeduri ta' libel kontra l-istess gazzetta. Dan f'komunikat mal-mezzi tax-xandir fejn qal li huwa evidenti iktar minn qatt qabel li din il-gazzetta qed toqgħod fuq sorsi dubjużi ħafna filwaqt li lanqas kellha d-diċenza titolbu l-verżjoni tiegħu. Sorsi qal Gaffa li l-intenzjoni tagħhom hi li jużaw il-gazzetta biex jagħmlu frame-up fuqu biex jaħbu l-affarijiet ħżiena li jagħmlu huma. Fil-fatt Gaffa jsostni li l-irċevuti ta' Ben Nassan rom u sar jaf bihom l-ewwel darba fl-investigazzjoni tal-Pulizija. U filwaqt li fakkar li l-investigazzjoni tal-Pulizija ma sabet ebda evidenza kontrih, sostna li jibqa' miftuħ u se jikkoopera mal-awtoritajiet għal iktar investigazzjoni. L-istess storja fil-faċċata ta' The Malta Independent on Sunday kienet deskritta bħala gidba sfaċċata mill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Artiklu li tirrapporta li l-Prim Ministru kien jaf bil-każ ta' allegat frodi fi ħruġ ta' viżas. F'reazzjoni minn Kastilja intqal li b'mod malizzjuż il-gazzetta qed tipprova tqarraq bil-qarrejja tagħha u żiedet tgħid li f'dan il-każ u kull meta l-Prim Ministru rċieva xi allegazzjoni dejjem ħal passi u għadda t-tarif lill-awtoritajiet relevanti. Il-ġurnalist tgħid l-istqarrija jidher li jserraħ fuq messaġġ ta' ċertu Libjan Ben Nassan biex wasal għal konklużjoni li dan huwa qrib il-Prim Ministru u li kien se jiltaqa' miegħu f'dak li ddeskriviet bħala gidba oħra. Bl-istess uffiċċju jgħid lill-Gazzetta li Khaled Ben Nassan insista regolarment biex ikollu iktar laqgħat privati mal-Prim Ministru imma dawn kienu rrifjutati wara li m'għaddiex mill-iskrutinju meħtieġ.